Bernard Grech fissella allokazzjoni ta' 350 miljun euro favur aktar sussidi fil-prezzijiet tad-dawl u l-ilma bħala daħ fil-wiċċ. Il-kap nazzjonalista għal dan hekk kif kien għaddej bir-replika tiegħu dwar il-budget tas-sena d-dieħla. Fir-replika tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni kompla jesponi l-politika ta' negattività li ħaddan il-Partit Nazzjonalista hekk kif is-sok ta' battak insensat fil-konfront tal-aktar budget soċjali li ħabbar il-gvern propju ġimgħa ilu. Fost lajatu l-isterizmu, Bernard Grech attakka s-sussidji tal-gvern brabta mal-prezz tal-enerġija, sussidji li f'sentejn se jammontaw għal nefqa ta' kważi biljun euro. Għax is-sussidja l-enerġija u aħna ngħidulu tkomplux tippruvaw titqu bil-poplu. Sa dan it-tant id-diskors ta' Bernard Grech kompla jikxef in-nuqqas ta' preparazzjoni u tħejja tal-Partit Nazzjonalista fuq suġġetti importanti mhux l-inqas fil-finanzi tal-pajjiż. Fil-fatt tal-darb'oħra, il-Kap Nazzjonalista inqabad iħawwad fiċ-ċifri. 10 biljun euro ġifieri 1000 miljun euro. U għalhekk 10,000 biljun euro, anzi ħankun preċiż. Dan it-taħwit huwa sintomatiku anke tad-deputati tal-Oppożizzjoni li huma responsabbli minn dan l-istess qasam. Tali taħwit der fl-aħħar jiem anke meta l-Partit Nazzjonalista nieda s-suppost viżjoni ta' eċċellenza tiegħu ta' meta flok il-pre-budget document nieda PowerPoint presentation bi ftit slides fejn il-kelima uffiċjali tiegħu lanqas kienu kapaċi jispjegaw il-bażiku. Iżda l-Bernard Grech il-Partit Nazzjonalista lest li jgverna. Aħna lesti nigvernaw, aħna nkunu il-gvern. Sa dan it-tant ftaħar bil-politika tal-aħħar gvern nazzjonalista dak li għabba l-akbar piżijiet fuq il-familji u n-negozji fi żmien li l-isfidi lanqas kienu jibdew ma' dawk li qed tiffaċċja l-Ewropa b'Malta inkluża illum il-ġurnata. Kif konna namlu aħna fil-gvern kemm kellha raġun l-aħħar amministrazzjoni ta' gvern nazzjonalista.